L-appell tagħna huwa ittunix sorpriżi f'din l-erja. Dan huwa l-appell tal-President tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem Joshua Zammit meta kien mistieden fuq il-Breakfast News biex jitkellem dwar il-provvista tal-enerġija f'pajjiżna. Zammit qal li l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem li b'kollox tirrappreżenta l fuq minn 450 kumpanija hija nkwetata bil-prezz tal-enerġija. Dwar dan l-industrialist William Wade qal li fl-aħħar 5 snin il-kont tad-dawl tal-fabrika Tolly Products illi tagħha huwa direttur żdied b'800,000 €. Il-bieraħ għamilt exercise żgħir u fit-2007 il-kost tal-enerġija kien tal-kumpanija tiegħi 3.27% tal-produzzjoni, fit-2011 tela għal 8.09%. F'termini ta' euro qed titkellem 644,000 tal 1.4 million. Ġifieri il-qabża fil-kost hija sostanzjali. Zammit qal li fil-qasam tal-enerġija hemm bżonn ta' strateġija ċara li fl-opinjoni tal-MEA bħalissa din ma teżistix. Għandu jkun hemm kif ġaħat strateġija ċara ta' kif se nimxu f'dan is-settur. Dina tolbuha, illum il-ġurnata naħsbu li l-istrateġija mhijiex ċara, naf li qed isir xi xogħol fuq dan l-aspett, ġifieri ma dik hija waħda mill-iktar affarijiet importanti. Il-bżonn li pajjiżna jkollu provvista stabbli tal-enerġija hija importanti għall-futur tal-industrija f'pajjiżna. Bħala industrijalisti f'kull pajjiż li mmorru nittikjaw ftit boxes aħna. Waħda minnhom hija kemm hi reliable is-supply tal-enerġija. Għax ikollok magni li jaħdmu 24 siegħa kuljum għal 7 ijiem fil-ġimgħa u għandek numru kbir ta' nies qegħdin impjegati, ġifieri meta jinqatalek id-dawl jaqaf kollox. Bażikament jaqaflek kollox. Id-direttur ta' Tolly Products jispjega xi tfisser għal fabrika bħal tiegħu li taħdem primarjament bil-plastik kull darba li jinqata' d-dawl. Mod tanġibli għalikom xi tfisser di? Mod tanġibli fil-każ ta' fabriki, speċjalment fabriki again tal-industrija li qegħdin aħna li nipproċessaw il-plastics. Bażikament il-plastik jeħillek ġol magni, il-magni tipperġihom kollha, ġifieri tarmi materjal. In-nies li jkollok on site trid issibilhom jew xi jagħmlu jew inkella jqogħdu iħarsu. Jista' jkun ukoll għalikom hija spiża. Itfisser cost, itfisser interruption of supply għal customers tagħna li ħafna drabi ikunu qed jistennew il-prodotti fi żmien ekku. Ifisser spejjeż. F'dan ix-xenarju semma l-bżonn li pajjiżna jimxu l quddiem fil-kwistjoni tal-enerġija ġenerata minn sorsi alternattivi u l-ħtieġa li pajjiżna ma jibqax jiddependi mill-power station tal-Marsa. Il-fatt li qed nindependu minn power station illi kulħadd jaf li hija outdated u obsolet illum il-ġurnata. Kellna sfortuna illi power station ġdida mhux qed tiffunzjona sew, mhux qed taħdem sew. Hija inkwetanti l-ħaġa. Li jridu noqogħdu attenti wkoll hija u semmiha ftit William fil-bidu waqt li kienet jitkellem illi noqogħdu attenti li ma nieħdux il-label bħala pajjiż illi hawnhekk għandna problema bl-enerġija.